Dan is-17 il-Ħadd ta' matul is-sena. Ħafna stejjer huma bbażati fuq il-vjaġġ ta' xi eroj. L-eroj iħalli d-dinja li jaf, jew taf, u jmur x'imkien mhux magħruf. F'The Lord of the Rings, Frodo iħalli l-ħofra tal-Hobbit biex imur ifittex kif jaqret ċurket ħażin. F'Harry Potter, Hagrid jgħid "You're a wizard, Harry", u Harry jmur lejn Hogwarts. L-ewwel ġurnata tiegħek fi skola ġdida, jew meta mortu tgħixu f'belt ġdida, jew meta mort l-università jew bdejt xogħol ġdid, qisu ħrixt għal xi avventura. F'dan il-post mhux magħruf hemm mostru li trid tiġġielidlu, sfida x'teleb, xi ħaġa ġdida x'titgħallem, battalja x'tirbaħ. Il-Bibja fiha ħafna stejjer bi vjaġġi ta' eroj, huwa Alla li qed isejħilna għal dak li ma nafux. Isejħilna nesploraw u nikbru. Il-fidi hi avventura. Fit-tinqari, San Pawl jikteb il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw, hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. Il-fidi mhix xi ħaġa li ma tagħmilx sens. Hemm ħafna raġunijiet għaliex għandna nemmnu li huma mibnija fuq ħwejjeġ li qed iseħħu madwarna. Dawn jimlewna bil-kuraġġ biex nibqgħu mexxin tul il-vjaġġ ta' eroj. Aħna msejħin noħorġu mid-dinja żgħira tagħna. Ma nafux eżatt x'ħajjiġri, imma nafu li l-vjaġġ se jibdilna għall-aħjar. Pawli jikteb dwar l-istorja ta' Abraham. Abraham, meta kien imdaħħal fiż-żmien, ġie msejjaħ biex iħalli kull ma kien jaf. Fadda falla u mar fl-art imwiegħda. Minħabba l-fidi tiegħu, Abraham u Sara kellhom iben imqar fix-xjuħiethom. Abraham kien il-missier tal-poplu kollu ta' Iżrael. Il-fidi mhix xi ħaġa ta' dwejjaq, dejjem hemm iżjed avventuri, Alla jkompli jsejjaħ lil kull persuna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!